Edward Cicluna, very topical right now. Jaqla 11,000. Regretfully so. Jaqla 11,000. Biex jibqa' d-dar, bro, tifqanix. Dik hija- Eżatt. mela. Inti taħseb li ministru għandu jaqla 11,000 fix-xahar pereżempju? Ministru għandu responsabilità kbira wkoll. Tweġibniex ta' politiku. Li jiena irrid infehmek hija din. Tal-pajjiż minħabba kif żviluppaw l-affarijiet dawn l-aħħar snin, sewa, donnu il-politiku m'hemmx apprezzament. Sewa, tal-fatt li għamel sagrifiċċju kbir. Tar-responsabilità kbira li ġor. Sewa? U jiena nsiba diffiċli nifhem illi kollok pereżempju chairman ta' ċerti awtoritajiet li mhux għanilek m'għandhomx responsabilità għandhom. Imma jekk inti chairman ta' taħt ministeru u l-ministru huwa responsabbli minn 4 awtoritajiet. Kif inti taqla aktar flus? Cumulatively ma jistax ikun li jkollok responsabilità ikbar minn ministru. Jiena naħseb, jien m'inhiex ħantik ċifri John, ġifieri tista' saqsili 20 darba dil-domanda. Però taħseb li għandkom titħallsu iktar. Però jiena naħseb illi parti, però mhix biss kwistjoni ta' flus li jiena nemmen illi m'hemmx rikonoxximent biżejjed anke finanzjarju. Naħseb huwa parti minna, però mhux biss. Hemm l-ixu tal-full time u part time. Sintendi. Ġifieri. U innuqqas ta' risorsi li jkollkom madwarkom. Ġifieri jiena naħseb li fil-verità jkollu saqsilili nista' nkun skiettu I have no skin in the game. Jiena naħseb li ministru għandu jaqla daqskemm jaqla jinnaf CEO f'kumpanija imdaqsa, ġifieri għandu jaqla jinnaf 100,000, 120,000. Il-Prim-Ministru ovvjament iżjed u importanti, ugwalment importanti illi kollu tim madwaru jekk naf it-tali jkun il-Ministru tal-Enerġija kollu tim ta' enġiniera, xaħat li jinkwieta fuq l-innovazzjoni fej sejra d-dinja, xaħat li jtieħ pariri, speċa irti kunem nukleju b'saħħtu bħal meta inti kollok kumpanija, kollok il-direttur, bord ta' diretturi kollhom biex l-expertise jew il-missjoni differenti tagħhom, però kollox jitma lejn l-aħħar l-għan aħħari tal-kumpanija li jkun li biex dik il-kumpanija qudiem. U Malta għandha topera bl-istess prinċipji. Mela tlaqna?